Għawdex għandu l-inqas ammont fl-istorja ta' ċittadini Awċin li qed jirreġistraw għall-impjieg. Dan ħareġ minn ċifri tal-Jobs Plus li wrew kif sa tmiem Ottubru ta' din is-sena kien hemm 64 persuna Awċija biss tirreġistra. Ippubblikat dan il-Gazzetta Kulħadd li nnutat kif minkejja bosta sfidi internazzjonali fosthom il-pandemija u dik attwali tal-enerġija u li t-tnejn kellhom impatt negattiv fuq l-impjieg f'pajjiżi Ewropej, f'Malta in-numri xorta waħda baqgħu baxxi. Iċ-ċifri tal-Jobs Plus juru li bħala medja fl-2021 kien hemm 145 Awċi jfittxu impjieg. B'riżultat tal-pandemija, l-ammont ta' Awċin jirreġistraw fl-2020 kien laħaq medja ta' 221, imma anke jekk dan kien akbar minn dak osservat fis-sentejn ta' qabel, xorta kien ferm inqas minn dak irreġistrat taħt l-aħħar amministrazzjonijiet nazzjonalisti. Fil-fatt fl-2013 l-ammont ta' Awċin jirreġistraw kien ilaħħaq għal 743 jew aktar minn 11 il-darba iżjed millum. L-akbar ammont ta' Awċin ifittxu x-xogħol kien osservat fl-2009 meta kien hemm medja ta' 769 persuna tagħmel dan. Riflessjoni tal-miżuri ta' awsterità li kien ħadak iż-żmien il-Gvern biex jipprova jnaqqas id-deficit. L-istat ħażin tal-ekonomija Awċija wara dawk il-miżuri kien kompla diversi snin, tant li sal-2013 l-ammont ta' Awċin bla xogħol kien dejjem baqa' ta' aktar minn 700 persuna. Min-naħa l-oħra gvernijiet laburisti bdew jimplementaw politika ekonomika li tagħti iżjed importanza lill-għawdex waqt li attiraw lejn il-gżira investiment dirett barrani. B'riżultat hekk l-ammont ta' Awċin bla xogħol beda jonqos b'mod konsistenti grazzi għal żieda qawwija fl-impjiegi mal-privat, dawn li laħqu għal kważi 70% tal-impjiegi kollha. Fil-fatt ċifri li ppubblikat il-Gazzetta Kulħadd juru li sa Settembru kien hemm kważi 15,500 impjieg f'Għawdex, żieda ta' 70% fuq l-10 snin ta' qabel, waqt li sa tmiem is-sena li għaddiet kien hemm għal 2500 persuna taħdem għal rasa, 60% żieda fuq l-2012. Miċ-ċifra ta' dawk li jaħdmu għal rashom illum kważi 680 huma nisa, dan aktar minn darbtejn u nofs l-ammont ta' nisa li jaħdmu għal rashom taħt l-aħħar gvern nazzjonalista. Grazzi għal ta' inċentivi li faċilitaw it-triq lil min ried joħroġ jaħdem, partikolarment lin-nisa. Anke meta ġie biex jintroduċi miżuri ta' sostenn fil-pandemija fis-sentejn li għaddew, il-Gvern dejjem kien iżjed ġeneruż għal familji u għall-azzjendi Awċin li wassal biex ir-rata ta' rkupru ekonomiku fil-gżira kienet aktar dinamika u t-tnaqqis fil-qatt kien aktar sostnut. B'hekk il-Gazzetta qalet kif minn gżira fejn kien hemm problema ta' qatt għoli, issa l-isfida ekonomika saret li azzjendi Awċin qegħdin isibuha diffiċli biex isibu biżżejjed ħaddiema.